jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fil-qorti kien ikkonfermat li l-inkjesta brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet lil Vitals inalqet propju nhar l-erba' 24 ta' April li għadda u għaddiet lill avukat ġenerali l-għadda fil-25 ta' April propju fil-ġurnata li fija bdew jintlaqgħu in-nomini għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Dan id-dettall ħareġ mill-qorti f'kawża fell-eks Prim Ministru Joseph Muscat qed jargumenta li bil-mod kif inħadmet l-inkjesta inkissru id-drittijiet tiegħu. Il-kawża dwar il-ksur ta' drittijiet tal-bniedem qed tinstema' quddiem l-imħallef Giovanni Grixti u t-tlieta filgħodu tela jixed ir-reġistratur tal-qorti. Kien hawn li konferma tlestija tal-inkjesta u d-dati ta' meta dan seħħ. Dinja inkjesta li tinħadem 4 snin u nofs. Dan meta l-liġi tistipula 60 jum biex tiġi konkluża inkjesta. Minkejja dan f'dan il-każ il-Maġistrat Gabriella Vella ħadet dan iż-żmien kollu ppreżentata propju issa. It-tnejn filgħaxija l-Prim Ministru kien mistoqsi dwar din l-inkjesta u kif għamlet li ċurilu reġa' sostna li l-ġustizzja u t-timings elettorali ma jmorrux flimkien. Issa dalgħodu ħarġet il-konferma li l-inkjesta maġisterjali għaddiet lill-Avukat Ġenerali mill-Maġistrat Gabriella Vella propju fil-ftuħ tan-nomini għall-elezzjonijiet.